L-Aġenzija Standard & Poor's naqqas il-credit rating ta' pajjiżna minn A għal A-. Dan it-tnaqqis wasal wara li fawissu li għadda aġenziji oħra ta' kreditu Moody's ukoll naqset il-credit rating ta' pajjiżna. It-tnaqqis mill-Aġenzija Moody's kien tħabbar fi żmien meta pajjiżi oħra Ewropej bħal Repubblika Ċeka u l-Estonja żammew il-credit rating li kellhom. Minkejja li Standard & Poor's naqset il-credit rating ta' pajjiżna, din l-aġenzija m'għamlitx l-istess fil-konfront ta' numru ta' pajjiżi oħra Ewropej, fosthom il-Belġju, l-Estonja, il-Finlandja, il-Ġermanja, l-Irlanda, il-Lussemburgu u l-Olanda. Standard & Poor's inkludit lil Malta fost il-pajjiżi li l-prospetti tagħhom huma negattivi. Bl-Aġenzija Standard & Poor's tajt li hemm 30% ċans li l-credit rating ta' pajjiżna jerġa' jitnaqqas għal darb'oħra kemm matul din is-sena u wkoll matul is-sena li ġejja. L-Aġenzija revedit l-isfel ukoll il-credit rating tal-Awstrija, Franza, Slovakkja, Slovenja, Ċipru, l-Italja, il-Portugal u Spanja. Mis-16 il-pajjiż Ewropew li Standard & Poor's ħabbret il-credit rating ġdid tagħhom fis-sigħat li għaddew, 11 għandhom credit rating aqwa minn ta' Malta. Fost dawk li għandhom rating inferjuri għal tagħna l-Italja, l-Irlanda u l-Portugal, pajjiżi li l-ekonomiji tagħhom bħalissa huma maħkuma minn problemi ta' djun kbar. Aktar kmini is-sena li għaddiet l-istess aġenzija naqset il-kreditu tal-Korporazzjoni Ena Malta. Fi żmien ta' inċertezza finanzjarja u ta' sfidi finanzjarji u ekonomiċi kbar, hemm bżonn stabilità politika. Bħalissa GONZPN, is-sistema GONZPN mhijiex qed tiggarantixxi din l-istabilità politika. L-instabilità f'pajjiżna u qed tagħmel assolutament xejn sabiex tgħin biex jiġu rranġati l-affarijiet. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jirrikonoxxi li r-raġunijiet li waslu għad-downgrade ta' Standard & Poor's huma wkoll relatati mas-sitwazzjoni fiż-żona euro. Din hija sfida li l-Partit Laburista huwa lest biex jiffaċċja b'responsabbiltà u b'kapaċità teknika. Imma biex dan isir jeħtieġ gvern stabbli. Aħna min-naħa tagħna lesti illi nkunu qegħdin noffru tmexxija finanzjarja soda, stabbli, teknikament kompetenti fuq livell mhux biss ta' konsulenti, ma fuq livell ukoll ta' min ikun lest li jieħu id-deċiżjonijiet. Qal li tnaqqis ta' 40 miljun euro mill-budget ta' pajjiżna ma kienx miżura li ħall-gvern min jeddu, iżda li kellha titħabbar wara li l-Kummissjoni Ewropea qaltlu li l-budget ma kienx wieħed realistiku. Kieku kien hemm kollox ippjanat it-tnaqqis kien isir fil-jum tal-budget u mhux wara, qal Joseph Muscat. Il-Gvern għadu ma qalx li ma' programmi, inizjattivi u entitajiet se jkunu milquta mit-tnaqqis huwa kruċjali li l-poplu jkun jaf għaliex hemm impatt dirett fuq l-ekonomija. Qal li l-weda li għamel Tonio Fenek li se jillimita l-ingaġġ tal-ħaddiema tas-settur pubbliku mhijiex kredibbli għaliex il-Gvern kien diġà għamel din il-weda fil-budget tas-sena 2011 iżda baqa' jimpjega n-nies b'mod normali. Issa l-Ministru Tonio Fenek mhux qed jeskludi li jittieħdu miżuri oħra. Xarejn biss wara li ppreżenta l-budget jikkonferma kemm dan kien budget amateurish. Budget li kien qiegħed immirat biss li jissodisfa ċertu bżonnijiet politiċi tal-Prim Ministru u budget li ma kienx maħsub bis-serjetà. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kelliema Laburisti Carmen Uvella, Charles Mangion u l-Europarlamentari Edward Cicluna. Wara li l-Gvern kien imġiel mill-Kummissjoni Ewropea biex jirrevedi l-budget 2012 illi ppreżenta 8 ġimgħat ilu u mitlub inaqqas l-ispiża tiegħu b'40 miljun euro, il-Ministru Tonio Fenek mhux qed jeskludi li jieħu miżuri oħrajn sabiex ikompli naqqas l-ispiża. Mistoqsi minn One News se jkunu dawn il-miżuri, Tonio Fenek ma qal x'inhuma iżda wieġeb hekk. L-eżempju jeżisti u fl-2009 ġa għamilnieh dan it-tip ta' eżerċizzju konna waqqafna task force li l-Gvern baqa' jżomm. Tonio Fenek qal li t-tnaqqis tal-40 miljun euro se jiġi billi ma jimtlewx dawk il-postijiet kollha tal-ħaddiema li jirtiraw. Però aħna f'sena jispiċċaw 1600 ħaddiema mal-Gvern. U l-Gvern qed jistma' illi effettivament jekk minn dawk l-1600 aħna nofshom inkunu ma rreplejsjajnihomx, allura nkunu well above
dak illi anki għandna bżonn bħala target. Jirriżulta iżda li bil-kontra ta' dak li qal il-Ministru Fenek matul l-2011 il-Gvern wiegħed li kien se jimpjega persuna waħda għal kull tnejn li jispiċċaw minn miegħu, iżda minflok għall-1550 ħaddiem li spiċċaw ġew impjegati 1650 ħaddiem ġdid. Tonio Fenek iżda konferma li se jkun qed jonqos l-overtime. Fuq l-overtime iva qed nitolbu iktar attenzjoni. Għal-Ministru Fenek l-ekonomija miexja fit-triq tajba u l-ħtija tnaqqis fir-rating minn Standard & Poor's hija biss tal-kriżi fiż-żona euro. Il-rating qiegħed jinżel minħabba ċirkustanzi li hemm barra. Dik il-persuna li aħna ngħidu Prim Ministru tibqa' Prim Ministru sakemm iddum tgawdi l-maġġoranza tal-Parlament. U f'dan l-isfond li l-ġimgħa d-dieħla se jkun diskuss fil-Parlament il-vot ta' sfiduċja fil-Gvern imressaq mill-Oppożizzjoni. Huwa vot li fġieħ l-istabilità tal-pajjiż irid jiddetermina jekk Lorenz Gonzi għandux l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati sabiex imexxi l-Gvern. Waqt il-programm Xarabank Franco De Bono iddikjara li huwa mhux se jirriżenja mill-Parlament kif mitlub jagħmel mill-Prim Ministru. Jiena m'iniex se nirriżenja, għamilta ċara. Dikjarazzjoni li rrepeta darbtejn fejn sejjaħ bħala ironika il-mod li bieħed jintalab jirriżenja minn nies li suppost ġarrew huma ir-responsabilità politika. L-ironija inkwetanti u surreali hi li f'leġislatura fej forsi kien hemm u l-poplu hemm barra jaf m'għandix għalfejn semmi episodji. Diversi okkażjonijiet fej kien hemm min skont standards anki Ewropej kellha tintrafa responsabbiltà u jkun hemm riżenji qatt ma ntrefet. U l-ironija taf x'inhi? Li għax jien tajjeb tkellimt u ma qbilx ma' ċerti affarijiet, spiċċajt qed jgħidu lili biex nirriżenja. Ma miċċejna, jien mhux ħan nirriżenja żgur. Waqt li qal il-pożizzjoni tiegħu hija ċara, Franco De Bono insista li l-kriżi preżenti hija dwar id-demokrazija f'Malta. Però din mhux dwar ixafil. Il-punt huwa dwar it-tisħiħ tad-demokrazija. Din hija urġenti daqs il-qagħda ekonomika tajjeb fil-pajjiż id-demokrazija hija fundamentali daqs l-ekonomija u allura nerġa' ngħid. U dak li tinfisser għandna bżonn il-Broadcasting Authority, l-Awtorità tax-Xandir, Parlament aħjar, rati aħjar fuq dawn qed nitkellem. Il-membru parlamentari żied li minant il-Prim Ministru baqa' ma sema xejn u bejniethom ma kien hemm l-ebda kuntatt. Sema xejn għad-dikjarazzjoni. Kellek kuntatt mal-Prim Ministru? Ma kelli ebda kuntatt mal-Prim Ministru. Qed tistenna kuntatt mal-Prim Ministru? Qed nistenna xejn. Jew li jiena qatt tisma' dan huwa daħna ngħixu f'demokrazija, s-sistema tagħna hija demokratika, ma jistax ikun deċiżjonijiet jieħdu minn ftit nies l-istess nies li dawn ma jmorrux iħobtu l-budbien, forsi tajjeb. Hemm deċiżjonijiet, hemm deċiżjonijiet illi dan il-pajjiż huwa ta' kulħadd. Dan il-pajjiż huwa tal-Maltin kollha. Tajjeb. Franco De Bono qal li dak li qed jagħmel u jgħid illum irid jittieħed fil-kuntest ta' dak li kien qal wara l-vot ta' fiduċja fil-Gvern f'Novembru li għadda. Wara l-aħħar vot ta' fiduċja li kien hemm għamel dikjarazzjoni li hija fundamentali biex tifhem se jiġri. Qabel l-aħħar vot ta' fiduċja kmur Times online jidirli. Kontat, I hope after Tuesday, minna li għakin Tuesday l-vot ta' fiduċja. It will not be business as usual. Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo uża l-programm Xarabank fuq il-PBS biex fid-dawl tal-vot ta' sfiduċja fil-Gvern jipprova jikkonvinċi lil Franco De Bono ibiddel femtu dwar Lorenz Gonzi. Spikka l-aġir persistenti ta' Edwin Vassallo li għal darba war l-oħra beda jaqbad idejn Franco De Bono u jappellalu biex imur lura mid-dikjarazzjoni tiegħu ta' sfiduċja lejn il-Gvern ta' Lorenz Gonzi. Imma tul il-programm Franco De Bono baqa' jsostni l-punt tiegħu u ribatta kull tentattiv ta' Edwin Vassallo. Però Dr. Joseph Muscat jekk smajtu inti, lilek kienet tgħidlek ivvota skont il-kuxjenza, ivvota skont il-kuxjenza. Biex lilek ikompli jitfak, bħal ħatab fost inna. Biex lilek jipprova jara. Franco De Bono insista li bil-kontra ta' dak li kien qed jimplika Edwin Vassallo mhuwiex Joseph Muscat li użah, imma ħaddieħor. Alla-ħjar, jien m'iniex nużak, Franco, ħaddieħor jista' jkun qed jużak. Ħalli noqgħod flit lura. Ħalli noqgħod flit lura x'kien ngħidlek minn użani, però mhux il-kap tal-Oppożizzjoni. Dawk id-dikjarazzjonijiet għamilthom jien għax ridt tajjeb u ħaddieħor kellu joqgħod attent li ma nasalx dak il-punt li kolli nagħmel dak id-dikjarazzjonijiet. Edwin Vassallo prova jwissi lil Franco De Bono li jekk jgħaddi l-vot ta' sfiduċja fil-Gvern, Franco De Bono mhux se jkun jista' jkompli l-ħidma tiegħu. De Bono wieġbu b'dan il-mod. Perek daw l-affarijiet kellhom isiru ma sarux, tifax l-obbligu fuq Saħansitra Edwin Vassallo qal lil Franco De Bono li l-bib tal-Partit Nazzjonalista għadu miftuħ għalih. Lil Franco narġa' ngħidlu il-bib tal-Partit Nazzjonalista miftuħ. Mela l-partit
Tajjeb, għaliex ma ħax on board proposti li kilt għizmeja ngħidhom. Id-dikjerazzjoni ta' Edwin Vassallo li l-bib tal-Partit Nazzjonalista għadu miftuħ għal Franco De Bono tistona mal-istqarrija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li l-istess Edwin Vassallo huwa parti minnu. Stqarrija illi akkużat lil Franco De Bono bit-tradiment. L-istqarrija m'għandu dritt jitradixxi. Meta kellkom bil, Edwin, kellkom bil, x'aktar sakemm il-grupp sa ta' jitkellem fuq illi sakemm owejja Edwin. Owejja Edwin. Id-dawwarx id-diskors. Qed iddawwar id-diskors inti. L-istqarrija tajt ċar. L-istqarrija tajt, dak li hawn miktub. L-ewwel qed jiena l-punti li qajjimt kollha in line mal-kredu tal-Partit Nazzjonalista. Kollha kemm huma. Mela mal-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista qegħdin hemm. U mal-prinċipju wkoll. U mal-kunċett. Mela jistgħu jsiru daw kellhom isiru, kellhom isiru. Imma ukoll in-line mal-ġurament li ħadd lejn il-Kostituzzjoni. Franco De Bono qal li l-Partit Nazzjonalista qabel ma jgħidlu li l-bib huwa miftuħ għalih kellu jkun ħafna iktar sensittiv għall-uġieħ tan-nies. Jien qiegħed fis-sewwa u ngħidha buċċi minn quddiem. Jien qiegħed fis-sewwa